Seba' uffiċjali għolja tal-FIFA, il-Federazzjoni Internazzjonali tal-Futbol, ġew arrestati fi Zurich l-Iżvizzera. Tnejn minn dawn huma viċi presidenti tal-istess federazzjoni. Dawn huma fost 14-il persuna akkużati b'korruzzjoni u ħasil ta' flus f'investigazzjoni kriminali u jistgħu jaffaċċjaw sa 20 sena ħabs. Dawn l-uffiċjali kienu jinsabu Zurich għaliex nhar il-ġimgħa hemmhekk se ssir il-laqgħa annwali tal-FIFA. F'din il-laqgħa l-President attwali tal-FIFA Sepp Blatter li ma jidhirx li huwa wieħed minn dawk akkużati qed ifittex li jikseb il-5 mandat tiegħu fir-rwol ta' President. L-investigazzjoni f'inkjesta Amerikana issostni li l-arresti seħħew ibbażati fuq allegazzjonijiet ta' tixħim li laħqu il-$150 miljun fl-aħħar 24 sena. F'dan il-każ qed tintalab l-estradizzjoni ta' dawn l-individwi lejn l-Amerka sabiex jaffaċċjaw l-akkużi miġjuba kontrihom. L-Avukat Ġenerali tal-Istati Uniti sostniet li l-akkużi jallegaw għal korruzzjoni rampanti, sistematika u beruq fil-fond, kemm fl-Amerika kif ukoll lil. Tixħim li fost l-oħrajn affettwa l-elezzjoni presidenzjali tal-FIFA fl-2011, ftehim ta' reklamar, beħ ta' drittijiet televiżivi u fejn kellu iseħħ il-logħob. Hemm ukoll investigazzjoni oħra mill-awtoritajiet Żvizzeri brabta mal-għażla tal-post fejn se jsiru it-Tazzi tad-Dinja 2018 u 2022, jiġifieri r-Russja u l-Qatar. Tazzi tad-Dinja li skont stqarrija tal-FIFA se jsiru kif miftiem. Il-FIFA żiedet tgħid li taqbel li jitwaqqfu azzjonijiet ħżiena fil-futbol u se tkun qed tagħti l-appoġġ tagħha fil-ġbir tal-evidenza.